Il-bastimenti kollha tal-kumpanija ġganteska Franċiża fis-settur marittimu CMA CGM se jibdew itajru bandiera Maltija wara li ġew irreġistrati fir-Reġistru Malti ta' Tbaħħir. Dan ħabbru l-Ministru għat-Trasporti jinborġ f'konferenza tal-aħbarijiet mill-uffiċini il-ġodda li għandu dan id-direttorat fi ħdan Transport Malta. Il-Ministru Borġ spjega li bid-deċiżjoni tal-kumpanija CMA CGM 11% tar-Reġistru Malti se jkun magħmul mill-bastimenti ta' din il-kumpanija li hija meqjusa bħala waħda mill-pijonieri fil-qasam. Hawnhekk qed nitkellmu fuq waħda mill-ikbar kumpaniji CMA CGM li issa għandha l-flotta kollha fuq il-bandiera Maltija. 49 bastiment ieħor illi qiegħed jingħaqad mal-bandiera Maltija. Il-Ministru għat-Trasport ħabbar ukoll li kwart tal-cruise liners li bħalissa qegħdin jinbnew fatt ta' tarznari madwar id-dinja ukoll se jtajru l-bandiera Maltija. F'dan il-qasam il-linja tal-cruise liners Taljana MSC diġà ħabbret li l-vapuri tagħha ġew irreġistrati f'pajjiżna. Il-Ministru Borġ kompla jispjega li r-Reġistru Malti ta' Tbaħħir huwa l-akbar reġistru fl-Ewropa u s-sitt l-akbar reġistru fid-dinja. Saħaq li l-bandiera Maltija mhix bandiera ta' konvenjenza imma bandiera ta' kwalità. Qal li bħalissa hawn aktar minn 8300 bastiment u 780 jott lussus li qed itajru il-bandiera Maltija. Fakkur ukoll dwar l-impatti pożittivi li dan il-qasam qed iħalli fuq l-ekonomija Maltija. Meta wieħed iħares lejn is-settur kollu marittimu mhux biss tar-reġistru imma anke mill-aspett loġistiku bħala transshipment hub qed nitkellmu fuq 23,000 impjieg. 23,000 impjieg għal Malta huwa ammont kbir u kif edna wkoll huma xogħlijiet ta' kwalità. Ir-Reġistratur Ġenerali Evan Sammut spjega li dan is-suċċess huwa grazzi għal reputazzjoni tajba li ħaq ir-Reġistru Malti. Saħaq li meta jkollok kumpanija bħal CMA CGM li l-operat tagħha jiswa l-biljuni kull sena huwa ċertifikat pożittiv għar-Reġistru Malti u għall-Transport Malta. Fatt ieħor li qiegħed jiġbed kumpaniji bħal din sabiex jiġu f'pajjiżna hija li l-bandiera Maltija m'għandix restrizzjonijiet fejn jidħlu negozjati ma' pajjiżi barranin. Minħabba reputazzjoni tajba u s-serjetà li għandu r-Reġistru Malti, il-vapuri li jtajru l-bandiera Maltija jiġu spezzjonati anqas frekwenti meta jkunu f'portijiet internazzjonali. Għall-operaturi dan huwa importanti ħafna, huwa fil-fatt waħda mir-raġunijiet li jirreġistraw, li jażlu li jirreġistraw il-vapuri tagħhom taħt il-bandiera Maltija, għax l-industrija marittima hija waħda internazzjonali u importanti li l-vapuri ikunu jistgħu imorru jidħlu fil-portijiet kollha madwar id-dinja, kif ukoll li meta jkunu f'dawn il-portijiet ikunu ispezzjonati ħafna inqas mill-ispetturi tal-port madwar id-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.